Ftit tal-ġimgħat ilu l-posta bdiet topera b'rota elettrika li l-pustiera qed jużaw biex iqassmu l-ittri u l-pakketti fid-djar. Mas-sebħ morna fit-triq insegwu li l-pustier jaqdef din ir-rota filwaqt li miċ-ċentru postali ta' Ħalqormi Kirsten Portelli spjegana l-ħsieb wara l-użu tar-rota elettrika. L-e-bike hija electric bike, l-iktar li qiegħda tintuża hija n-naħa ta' Ħalqormi bħalissa fil-bidu qisu daqs xarejn ilu kienet fuq pilot project. Il-pustiera sabuha tajbin u ġifieri qegħdin issa nużawha u biħsiebna nkomplu nġibu ħafna iktar trasport eco-friendly sabiex anke l-muturi neqilbuhom minn muturi bil-petrol neqilbuhom eco-friendly anke ħalli biex ikollna arja nadifa. Din mhux l-uniku inizjattiva li tittieħed favur l-ambjent. Bħal sena ilu introduċejna il-Paxter li huwa jisu karozza żgħira li l-pustier ikun jista' jmur qassam biha hija taħdem bil-batterija. L-iktar li bħalissa qiegħda tiġi użata fil-lokalitajiet bħal Ħażebbuġ u ż-Żurrieq. Intant il-posta għandha 4 ċentri postali li minnhom jitqasmu l-ittri madwar il-pajjiż. Fiċ-ċentru ta' Ħalqormi stajna naraw il-mod organizzat tax-xogħol tal-posta biex il-pustier jaħdem b'mod aktar effiċjenti fit-triq. Jaqsamhom hemm garżelli apposta jaqsamhom bit-triq għaliex kull rotta għandha it-toroq speċifiki tagħhom. Kif jaqsamhom kollha fit-toroq, joħodhom fis-sorting rack u sorting rack hija fejn ikun hemm triq dar u jkun kollox ġifieri s-sortijat biex għall-inqas il-pustier fuq barra jkun iktar effiċjenti u jkun iktar jista' jqassam fuq barra aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.